55 miljun. Dan l-investiment li se jsir minn Abelcare Oilfield Services Holdings l-offerent magħżul għall-iżvilupp mill-ġdid tas-sit tal-Fl-Eks Marsa Shipbuilding. Pass ieħor lejn dan il-ftehim sar it-tlieta fl-għaxija bi ftehim iffirmat fis-sit tal-Marsa Shipbuilding fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Ftehim li segwa proċess kompetittiv li dam għaddej għal bosta xhur. Today is a historic day. A €55 million initial investment that will give a complete revamp to the old Marsa Shipbuilding site, the port area, the south of Malta, and our maritime sector, creating at least 150 quality jobs in the next 18 months. Is-sit se jkun utilizzat primarjament biex jispezzjona, jiċċertifika u jagħmel xogħol ta' manutenzjoni u tiswija fuq riggijiet taż-żejt u l-gass, kif ukoll għall-Akkademja għat-Tagħlim tal-ħiliet meħtieġa fis-settur Marittimu f'kooperazzjoni ma' dak ġew offrut minn istituzzjonijiet oħra. Ċentru ta' Rispons Mediterranju għat-tniġġis taż-żejt u faċilità ta' shipbuilding speċjalizzata u oħrajn. Sa dan it-tant Abelcare diġà investa ma' €9 miljun biex twettqu testijiet li jassiguraw li s-sit jiflaħ jintuża l-pjanijiet proposti. Dan il-proġett għandu numru ta' vantaġġi e kif bil-pożizzjoni ġeografika tagħha Malta tinsab fiċ-ċentru ta' attività tal-industrija taż-żejt u l-gass fil-Mediterran u mhux bogħod mill-Oċean Atlantiku u l-Afrika tal-Punent. Dan anke fid-dawl li l-industrija taż-żejt u l-gass mistennija terġa' tqum fuq saqajja u l-riggijiet jeħtieġu manutenzjoni b'mod regolari. Barra minn dan il-proġett ingħażel għaliex joffri l-aqwa użu tal-art u l-faċilitajiet tas-sit tal-Fl-Eks Marsa Shipbuilding b'investiment, potenzjal u opportunitajiet ta' impjieg. Il-proċess beda lura fl-aħħar ta' Mejju 2013 meta l-Gvern ħareġ sejħa l-interess biex dan is-sit jiddawwar f'ħabb Marittimu internazzjonali. 34 investitur ġabru d-dokumenti u ġew sottomessi 28 espressjoni ta' interess. Il-Gvern mbagħad identifika 4 użi strateġiċi għal dan is-sit li waslu għal 6 proposti ta' żvilupp. Fil-15 ta' Jannar 2015, il-Gvern ħabbar li Abelcare Oilfield Services Group kien ingħażel bħala l-offerent preferut biex jiżviluppa ħabb reġjonali tal-industrija marittima taż-żejt u tal-gass. Biex f'Settembru il-Gvern iffirma Memorandum of Understanding mal-istess kumpanija biex il-Marsa Shipbuilding ikun żviluppat f'ċentru loġistiku taż-żejt u l-gass. Dan il-proġett mistenni li jagħti ħajja mill-ġdid lil dan is-sit u l-madwar li għal snin tħallew fi stat ta' abbandun. Proġett li jmur id fit mad-direzzjoni politika ta' dan il-Gvern li jirriġenera in-naħa t'isfel ta' Malta.